It-tneħħija tal-livell kriminali f'pajjiżna kienet innotata b'mod pożittiv mill-Kunsill tal-Ewropa dan f'rapport dwar is-sitwazzjoni tal-midja fl-Ewropa. Ir-rapport qal li s-sitwazzjoni fl-Ewropa hi waħda ħażina tant li t-titlu hu li d-demokrazija tinsab f'riskju. Madankollu fost l-affarijiet pożittivi li jsemmew hemm it-tneħħija tal-livell kriminali f'pajjiżna. F'sezzjoni dwar il-liġijiet li jeddu lil ġurnalisti batti kriminali, ir-rapport jgħid li dan qed ikollu effett maġġuri fl-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jinnota li l-malafama għadha ġib riskju ta' ħabs f'iktar minn nofs il-pajjiżi membri tal-Kunsill tal-Ewropa. Minkejja ftit progress bħad-deċiżjoni ta' Malta li tneħħi l-livell kriminali, is-sena 2018 uriet li għad hemm riski reali fejn ġurnalisti affaċċjaw il-ħabs għal malafama jew insulti lil kap tal-istat jgħid ir-rapport. F'pajjiżna din il-liġi kienet bidlet propju s-sena li għaddiet wara diversi wedi minn gvernijiet differenti. It-tneħħija tiegħu kienet saret konsultazzjoni mal-ġurnalisti infushom li laqgħu il-bidliet li daħlu fis-seħħ. Min dan ir-rapport joħroġ li l-Italja hija l-pajjiż bl-aktar każi ta' theddid, jingħad li kien hemm 13 każ li fihom tissemma l-Italja. Ir-rapport jgħid li dan in-numru juri kif il-libertà tal-istampa fl-Italja is-sena l-oħra marret lura. Fil-fatt, ir-rapporti ta' każi ta' theddid fuq ġurnalisti triplaw meta mqabbel mal-2017. Ir-rapport jinnota kif il-vjolenza kontra l-ġurnalisti fl-Italja hija ta' tħassib, partikolarment il-mafja u l-kriminalità organizzata jibqgħu fost l-iktar theddidiet tal-ġurnalisti. Ħafna mir-rapporti fl-Italja saru wara l-bidla fil-gvern b'uffiċjali tal-istess gvern jinżammu responsabbli għax bir-retorika tagħhom fuq il-midja soċjali jgħinu l-ostilità lejn il-membri tal-midja. Ir-rapporti ħares ukoll lejn pajjiżi bħal Russja u l-Ungerija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.